flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa qed impoġġu l-ewwel ta' Ġunju bħala l-mira ta' meta nerġgħu niftħu għat-turiżmu b'mod proattiv. Fejn pajjiżna wkoll bir-rata li biha qed namministraw il-vaċċin nirreklamawh bħala wieħed mill-aktar pajjiżi siguri fl-Ewropa. Qed naħdmu biex l-istidin ta' ristoranti, il-bars u negozji oħra insalvawlhom sajf ta' turiżmu. Il-pajjiż diġà għandu 20 miljun euro lesti biex ninvestuhom bilan li nibdew inħajru it-turisti jiġu lejn pajjiżna. Xi fisser it-turiżmu? Turiżmu jfissru infieq u xogħol għal ħaddiema tagħna. Bl-istess mod, ix-xewqa li l-ewwel ta' Ġunju ikun il-perjodu fejn nistgħu nibdew inħallu t-tiġijiet isiru bi protokolli li jkunu raġonevoli.